iġri għax ħajala il-ħanut. Il-ħin fuq l-arloġġ kien qed jimmarka il-11:09. Jael u omma kienu qed iħaffu sabiex jilħqu il-ħanut miftuħ. F'daqqa waħda Jael waqfet sobtu li kważi qelbet lill-omma. Dak x'inhu mama? Dak krejn u dik gaffa. Jael, kuntenta bir-risposta, komplet issuq l-iskuter. Għal darba oħra Jael reġgħet waqfet sobtu u din id-darba biex tħares lejn ħanut tal-ġugarelli. Ma! Dak il-motor nisrawlu il-koġejn jew dik il-vavija. Iwa sabiħa. Issa ħaffef, għax inkella ħansibu l-ħanut magħluq. Issa dew joqorbu lejn il-ħanut. Li kien hemm jifridhom kienet triq traffikuża. Strixxi bojot u suwed ma kienx hemm, minflok kien hemm midwal ta' traffiku. Jael f'daqqa waħda żiedet il-veloċità tal-iskuter u qalet: Ma, ħafef naqsmu ħallenet u l-ħanut miftuħ. Le Jael, sten, taqsamx! Jekk naqsmu bla doċċ, nikkawżaw inċident. Irridu nobdu dwar ta' traffiku. Għalhekk, sa ma kienu qed jistennew id-dwar ta' traffiku jeqilbu minn aħmar li tfisser stenna għal aħdar li tfisser aqsam, Jael bdiet tipponta lejn il-mezzi ta' trasport li kienu għaddejjin. Ara ma dak trak. U dak x'inhu ma? Dak, karozzin. Ara ma dik karozza tal-linja. Isma ma, nino. Daw, sireni. Għala l-karozza u l-van resqulhom fil-ġemp lill-karozza tat-tifi tan-nar, lill-karozza tal-pulizija u lill-ambulanza. Dak sabiex ikunu jistgħu jgħaddu b'mod faċli u jaslu malajr għand min għandu bżonn għajnuna kbira. Sa fl-aħħar, il-lewn inbidel minn aħmar għal aħdar. U Jael u omma setgħu jaqsmu b'rashom mistrieħa għan-naħa l-oħra tat-triq. Saħħa tfal!